Hemm ċertu prinċipji fundamentali li meta l-Gvern jiġi biex jiftiehem ma' kwalunkwe kumpanija ma jistax iħallihom barra jew iwarrabhom għal kollox. Dan saħħitu Abigail magħhom il-GRTU waqt il-programm The Malta Independent in Depth, kif spjegat li fil-każ tal-proġett proposta l-Korintja dawn il-prinċipji qed jiġu kompletament injorati. Hija saħqet li minkejja l-GRTU ovvjament jaqblu mal-progress li jista' jġib iż-żieda fit-turiżmu f'pajjiżna dan għandu jsir sewwa u kif huwa mistenni. Għaldaqstant komplet Abigail Mamo li l-GRTU ma tistax taqbel kompletament mal-imsemmi proġett. Fil-waqt li l-Ministru Konrad Mizzi saħaq li l-prezz tal-art ser tingħata lill-kumpanija Korinthia ftit jew wisq abbażi tal-istess affarijiet imposti lid-DB Group għal proġett ta' żvilupp fil-Bajja ta' San George, il-Journal Times of Malta allegat li l-Gvern reġa' fetaħ diskussjonijiet mal-Korinthia Group sabiex jemendaw it-termini tal-ftehim ta' bejniethom wara li rċevew parir legali li hemm possibilità qawwija li ser jiksru regoli imposti mill-Unjoni Ewropea. Għal din l-allegazzjoni, il-Gvern ħassu maqrus u kellu joħroġ stqarrija jiġħadha. Intant il-ħamis fil-primawla tal-Qorti Ċivili ddaħħal protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru Joseph Muscat u l-Ministru Konrad Mizzi minn resident ta' swieqi Ivan Mifsud li jinnota kif il-proġett kif propost se jwassal għal impatt fiż-żona imma fuq kollox ksur ta' diversi kodiċi ċivili. U saħaq li skont il-liġi ta' Malta xatt il-baħar u l-qiegħ tal-baħar jitqisu bħala demanju pubbliku u l-iżvilupp fuq art fid-demanju pubbliku jista' jsir biss bil-kundizzjoni li l-iżvilupp jintuża b'mod konsistenti man-natura tal-inħawi.